Tajb mela wara li Ġesu indirizza 3 paraboli lill-semmija tiegħu biex ikkonvinċihom dwar dnubhom, issa għandna 3 attakki minn 3 gruppi differenti ta' nies fuq Ġesu. L-ewwel waħda diġà rajnija fejn saqsew mistoqsija politika, nħallsu x'tax jew le, dak kienu l-Erodjani, issa imiss lis-Sadduċej imbagħad ukoll mistoqsija mingħand il-Fariżej. Illum ħanaqraw minn vers 23. F'dak il-jum resqu lejh xi Sadduċej li jgħidu li m'hemmx reżurrezzjoni, m'hemmx qawmien. U staqsew bil-qalu għallin. Mose qal jekk xi ħadd imut bla ma jkollu tfal, ħuh għandu jiżżewweġ il-martu u jtella wlied għal ħuh. Issa kien hemm fostna 7 aħwa u l-ewwel wieħed iżżewweġ u miet u billi ma kellux ulied ħalla l-martu lil ħuh. L-istess mod ukoll it-tieni u t-tielet sas-7 wieħed. U fl-aħħar minnhom kollha mietet il-mara. Fir-reżurrezzjoni mela. Mart min mis-7 se tkun għax kollha ħaduha. Imma Ġesu wieġeb bil-qalilhom qed tiżbaljaw għax la tafu l-Iskritturi u lanqas is-seta tal-Alla. Għax fir-reżurrezzjoni la jiżżewġu u lanqas huma mżewġa, iżda huma bħall-anġli fis-sema. Imma rigward ir-reżurrezzjoni tal-mejtin ma qrajtux dak li ntqalilkom minn Alla meta qal jien hu Alla ta' Abraham u Alla ta' Isaac u Alla ta' Ġakob u mhix Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin. U x'in il-folol semgħu dan dbelħu bit-tagħlim tiegħu. Amen. Ħajja lil mill-qabar. Possibbli jew fantasija. Din hija xi immaġinazzjoni puerili tagħna l-bnedmin jew hija r-realtà li Alla kixifilna u rielna li ta' bilħaq ikun. Il-twemmin dwar il-ħajja lil hinn mill-mewt, difatti, huwa minsuġ fix-xoqqa tal-umanità. Aħna l-lum kapaċi nistudjaw anke ċiviltajiet tal-antik net. Tal-antik net. X'ħallew warahom u x'evidenza ta' twemminhom. Il-bnedmin matul iż-żminijiet fil-ġenerazzjonijiet kollha u l-kontinenti kollha dejjem issib li emnu f'xi tip ta' eżistenza wara l-mewt. Di kombinazzjoni ma naħsibx. Din hija il-fatt li anke sal-lum il-ġurnata dan it-twemmin għadu jippersisti fil-qlub tal-bnedmin minkejja li issa qegħdin fi żmien tal-informatika, tal-kompjuter u tax-xjenza, xorta waħda ħanidu hekk qisna inħossu fina nfusna illi maħniex maqtuwejn għal omor ta' 40-60-80 jum it-sena. U daqshekk. Imma hemm ħajja oħra tistennina. U difatti l-Iskrittura minn kmieni tindika, pereżempju Salamun kiteb fl-Ekklesjasti 3, illi Alla għamel kollox xieraq fi żmienu. Fost l-emejjel sublimi ta' Alla, favur tagħna l-bnedmin jgħidilna illi qiegħed ukoll l-eternità fi qlubhom, f'kull wieħed waħda minnha, Alla qiegħed il-ħsieb tal-eternità. U nafu li dak li ħsieb hemmhekk qiegħed. Issa tista' tinnegah, tista' tipprova tifgah, tista' tipprova tinsih, imma hemmhekk qiegħed. Il-ħsieb tal-eternità fi qlubhom mingħajr il-possibilità illi l-umanità ssib ix-xogħol li Alla għamel mill-bidu mqar sa tmiem. Jiġifieri nafu imma ma nafux biżżejjed. Nafu imma nixtieq nkun nafu aktar. U infatti l-Iskrittura tkompli tinfurmana iva dwar wieħed x'jista' jistenna appena jieħu l-aħħar nifs. Hemm xi ħaġa aktar minn dan l-omor ta' xiber. L-omorna huwa vera xiber, huwa dell li jgħaddi u li kieku mhux hekk x'vanità din. Kieku naqblu mal-predikatur li beda t-teżi tiegħu fruwa tal-fruwa tu kollox fruwa, imma għaliex għalek. Il-għaliex kien qed jipprova jara l-eżistenza tagħna mill-perspettiva umana. Kif ħarsu lejha, kollox fiera għax
l-affarijiet jiġu jmorru, l-istaġuni jiġu jmorru sena wara l-oħra, imma għal xiex qegħdin ngħixu, allura nafu fl-aħħar mill-aħħar istintivament illi se nkomplu neżistu għal dejjem. Xi wħud se jeżistu f'dannazzjoni u piena eterna u xi wħud f'ħajja mbierka, f'xirka perfetta mal-ħalliq tagħna. Ġifi ħanibqgħu neżistu imma mhux l-umanità kollha fl-istess kondizzjonijiet. Għal kull regola għandna din ngħidu li l-umanità in ġenerali dejjem hemm li hemm ħajja lil mill-qabar. Però għal kull regola jgħidu li intom hemm l-eċċezzjoni, vera? Jemma bdejt nitgħallem It-Taljan, għallu ħafif għax il-verbi kif tikkonjugom ara erejre dejjem. Imma mbagħad hemm l-eċċezzjonijiet, u dak l-eċċezzjonijiet illi rridu allura nixtu l-attenzjoni tagħna fuqhom. Is-Sadduċej fil-żmien Ġesu kienu waħda mit-tliet setet reliġjużi illi ma kinux jemmnu bl-anġli. Wara kienu jemmnu bil-qawmien. Kienu jemmnu li ħajjitna jadin jippretendu illi aktar ma jobdu lill-Alla suppost aktar iberikom u jagħmilhom sinjuri u jagħtihom ħajja lixxa u komda fuq it-tapit l-aħmar, imma lil mill-qabar m'hemm xejn kienu jgħidu. U allura dawn is-Sadduċej huma l-ekwivalenti tal-liberali llum il-ġurnata. Meta nitkellmu dwar il-liberali huma nies li jippużaw li huma Kristjani. Però ipoġġu li nfushom biex jiġġudikaw l-iskrittura Mazza. Dak li ma jogħġobhomx jew ma jistax jifhmuh u għarbuh. Jekk kif jista' jkun verġni toħroġ tqila mingħajr l-intervent ta' raġel? Ma jistax nifhmuha, mela allura dik mhux vera. Dan huma liberali illi minnhom hawn ħafna u jaċċettaw biss dak li jogħġobhom. Dak li moħħhom jgħidulhom li huwa validu. U dawn l-oġġezzjonijiet xettiċi tan-nies illi ħsibhom biex jiddubitaw l-iskrittura mhux xi fenomenu modern ġej mill-antik. Infatti is-Sadduċej kienu nies tat-tip li għalkemm kellhom l-iskrittura xorta waħda ma għadux għalija. Però minkejja l-iżbalji gravi tagħhom xorta waħda kienu jemmnu. Il-Pentatewku l-ewwel 5 kotba tal-Bibja, Ġenesi, Esodu, Numri, Deuteronomju u Levitiku, dawk kitibhom Mosè. Il-liberali tal-lum jgħidu le, dak kien hemm ħafna awturi u ħafna editjar, aħna ngħidu cut and paste, qed tifhem, u biex issa finalment qegħdin hekk min jaf kemm raw taqlib u tibdil fihom. Il-liberali illi għandhom l-immaġinazzjoni tagħhom u jħaddmuha kif ridu. Pereżempju fl-iskola ta' Tübingen fil-Ġermanja fis-seklu 19 dawn jgħidu li il-Pentatewku tal-inqas fih 5 awturi. Qed tifhem, illum dit-teorija bażwija tajjeb inkixfet bħala falsa. Imma is-Sadduċej għall-inqas meta ikkwotaw mill-Deuteronomju qal Mosè għalilna kienu jafu li Mosè kitbu il-Deuteronomju mal-kotba l-oħra. U Ġesu ovvjament għamel l-istess kull meta jew ħafna drabi meta kwota mill-Pentatewku mill-ewwel 5 kotba dejjem qal Mosè kitbilkom. Mosè kitbilkom. Huma miktubin minn Mosè. Mela is-Sadduċej kienu setta reġjuża għalihom, kien hemm ukoll il-Fariżej kif nafu. Il-Fariżej kienu fuq l-estrem ieħor illi mhux talli laqgħu il-patt il-qadim kollu u sew għamlu, imma l-iżbal gravi tagħhom kien illi żiedu mal-Bibja it-tradizzjonijiet tagħhom. L-istess żball notaw ta' xejn li qed tagħmel Knisja Kattolika illum il-ġurnata. Illi żżid twemmin u tagħlim ieħor illi mhuwiex sapportjat ma ssibux fl-iskrittura Mazza. Kien hemm ukoll setta oħra illi ma tissemmiex fil-Bibja. U nifhem il-għala, għalax dawn kienu nies imsejħin l-Esseni.
l-esseni illi kienu jgħixu ħajja mwarba mis-soċjetà bħala monastiċi, ħajja solitarja għalihom infushom, fi gruppi għalihom infushom. Però dawn l-esseni għalkemm forsi qatt ma smajtu bihom, ħallewna patrimonju sabiħ ħafna. Il għaliex fl-1947 minn dik id-data sal-1956 instabu fuq il-majestral tal-Baħar il-Mejjed. Tajjeb, f'dawk l-erien qrib Kirbet Umran instabu ħafna iliel ġarar. Illi fihom kien hemm scrollijiet ta' kważi kull ktieb tat-Testament il-Qadim. Xi ħaġa meraviglia. U ma kienx hemm Ester u fuq forsi xi ħaġa oħra. Imma li ġara allura aħna kienet settina poplasija għax għadna wow! Dawn ilhom 2000 sena u aktar. Dawn il-manuskritti. Tifhem, u il-manuskritt tal-Patt il-Qadim l-eqdem li kellna kien sa 1000 sena ilu, dawn huma 2000 sena. U la kellna l-opportunità sabiħa nqablu il-kopji ta' Iżajja li ħallewna l-esseni mal-kopji li kellna aħna u waqtaw x'ġara kienu jaqblu b'mod fenomenali. Illi tajt wow, ġifieri eluf ta' snin il-Bibbja ikkupjata minn ita l-oħra. Bl-idejn u l-akkuratezza, il-preċiżjoni hija xi ħaġa impressjonanti immens. Grazzi għall-esseni, illum dak li kienu jiddubitaw li l-Bibbja ġiet korrotta x'tant inbidlet, issa għandna prova. Għal min huwa xettiku għandna prova. Mela, ħanaddu allura għal din l-attakk tas-Sadduċej fuq Ġesu, irrakkontaw l-istorja, huma ppreżentaw bħala storja fattwali li ġrat, aħna nafu li ma ġratx. Sens komun jgħidlek li dawn qegħdin jivvintawha biex idaħħu. Irridu jkunu komiċi għaliex inti tattika famuża biex twaqqa dottrina ta' dak li jkun hija li twaqqa waċċajt. Jew lilu jew dak li jemmen. U allura din hija l-istrateġija tagħhom illi użaw il-liġi ta' Mosè. Fejn kien hemm provdut li jekk raġel miżżewweġ imut ikun għadu pjuttost żgħir, ħuh jiżżewweġ l-armla tiegħu biex ikollu tfal f'isem ħuh biex il-linja ta' ħuh ma tiġix fix-xejn. Kienet provdiment li jgħod għallut u kif qalulu hawnhekk li kien hemm dawn is-seba' taħwa fostna l-ewwel wieħed iżżewweġ u miet ma kellux iliet ħalla l-martu lil ħuh, l-istess ukoll it-tieni u t-tielet ir-raba' l-ħames is-sitta u s-seba'. Tifhem? U kif tismagħha tibda titbissem bil-fors. Ħolli li pereżempju li jiena ngħidu li jiena l-iżgħar ġuvni f'familja ta' seba'. Tajjeb? U naf illi ħut il-kbar kollha mietu. U missieri jiġi fuq jgħid Pawl, imis lilek illi tiżżewġ il-Mari Ross. U jiena naħseb ngħidlu naċċetta missier b'kundizzjoni waħda. Ħallini raw nibbukja l-funeral tiegħi. Il għaliex din kif qaluha dawn il-Sadduċej, kif qaluha l-intenzjoni tagħhom kienet li l-udjenza li qed tisma' jibdew jitbismu u jitqu biex il-Ġesu irexuh. Biex iwaqgħu ħaċċajt. Tattika tal-għadu li juża saħansitra il-komiċità. Dawna is-Sadduċej assumew li jekk hemm ħajja wara l-mewt, allura bewet se tkun repetizzjoni ta' din l-istess ħajja. U allura din hija l-konundru issa, din hija d-dilemma, jekk hija repetizzjoni kif ħasbu huma. Tajjeb, din il-mara ta' min ħadd tkun.
Qed tifhem? Min jaf kemm jġieldu dwarha u min jaf il-maħa tażeli, taf kif? Però Ġesu mill-ewwel waqfilhom. Intom tinsabu żbaljati. Kapaċi nitkellmu b'mod kalm, jaħseb Ġesu dik ċerta tranquillità u serenità meta sema din l-istorja. Jista' jkun bissem ukoll, għallhom insom tinsabu żbaljati. Tafu x'għamlilhom Ġesu? Iġġudikhom point blank. Iġġudikhom mingħajr ma qed jaħsib għaliex it-twemmin tagħhom kien qed juri illi qegħdin jinnegaw, qegħdin iwarbu rivelazzjoni imbierka tal-Alla. U mexxejja spiritwali illum numerużi dawn jiżgwidaw meta inti tażel dak li jogħġbok mill-Bibja u twarrab dak li ma jogħġbokx, jispiċċaw biex jiżgwidaw lin-nies u dan minħabba żewġ raġunijiet. Ma tafx l-Iskrittura u ma tafx il-qawwa tal-Alla. Mela, ħafna nies jafu l-Iskrittura, ma xorta waħda jażlu illi jinsew jew iwarbu ċertu tagħlim tagħha. Meta tagħmel hekk ovvjament se toħroġ żbaljat. Intom la tafu l-Iskrittura, l-Iskrittura hija il-pedament sod u solidu illi fuqha rridu nimbnew kollha kemm hi. Kollha kemm hi. Altrimenti ħankunu qegħdin nawġuha. Għaliex? Għaliex jekk inti taċċetta nof storja, kif tibda u kif tispiċċa qabel ma tafx. Irridu kull ma għalinna Alla nilqawh bħala il-verità tiegħu. Il-Sadduċej ovvjament ma kinux mitla tal-Iskrittura, illa għaliex għalihom il-Bibja kienet l-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Biss. Il-bqija, il-kitbiet tal-profeti, is-salmi, kienu kitbiet reliġjużi, però ma kinux ispirati minn Alla. Ġifieri diġà għandek allura żball ikraħ. Ġesu għalihom ukoll qegħdin tiżbaljaw il għaliex ma tafux is-seta tal-Alla. Immaġinaw li jekk hemm ħajja oħra ħadkun bħal din, ma tafux is-seta tal-Alla, x'kapaċi jagħmel Alla. X'kapaċi Alla jagħmel. Dawn in-nies ma kinux igawdu dak it-tarif personali ta' Alla omnipotenti. Alla li għalih m'hemm xejn impossibbli. Alla illi jimmanifesta li hu nnifsu bl-Ispiritu Santu li jenna illum il-ġurnata. Meta ma għandek ebda relazzjoni ħajja mal-Alla, il-konsekwenza tkun biss li titfixkel int u tfixkel ukoll lil ħadd ieħor. Is-Sadduċej kienu difettużi fil-fema tagħhom dwar l-omnipotenza divina. Alla realment kapaċi joħloq dinja ġdida u jagħtina ġisem tal-qawmien li lin mill-fema tagħna. Alla qed jgħidilna li dinja realtà, dinja t-tama tagħna u ċertament m'għandniex niddubitaw. U allura il-kompitu tagħna bħala nsara u speċjalment dawk li jgħalmu l-Bibja l ħadd ieħor rridu nkunu kommessi biex nkunu intiżi fl-Iskrittura mqazza. Rridu nkunu nafuhom fuq ponot subajna. L-Iskrittura trid tkun f'qalbna, trid tkun f'moħħna. Trid tkun ħajdu hekk il-pinnur li turina d-direzzjoni ta' triq. Biex bija nitlu f'dik l-esperjenza tal-qawwa tal-Alla u nkunu kapaċi nservuh effettivament. Is-Sadduċej assumew illi la darba f'din id-dinja niżżewġu allura bil-fors jekk hemm qawmien niżżewġu wkoll. Però it-teżi tagħhom hija invalida. Ġesu għalilhom ċaqru tont illi fil-qawmien la jiżżewġu għasuma mogħtija għaż-żwieġ. Għala, għax iż-żwieġ huwa intenzjonat għal dal-ordni preżenti biex ir-raġel ikollu kumpanija intima mal-mara li hu għażel u biex ir-razza tkompli, ir-razza umana tkompli bit-tnissil ta' ulied u xvera. Fid-dinja ġdida li dwar il-Bibja titkellem,
ħajkolna mhux se jkollna relazzjonijiet esklusivi jew sesswali. Ir-relazzjonijiet tagħna ħajkunu ola u minn hekk trid isbaħ minn hekk. Isbaħ minn hekk. U li Alla jitlu f'dik l-eżistenza immarkata b'relazzjonijiet spiritwali perfetti ma' xulxin. Ċertament, se narfu li xulxin u se jkollna memorja tal-ħwejjeġ li ġrawna hawnhekk, però li ngħidu għadan, jekk issaqsi tifel u tgħidlu b'xiex tieħu l-aktar pjaċir, jgħidlek b'ġelat. Tifhem, jekk issaqsi raġel tgħidlu b'xiex tieħu l-iżgħet pjaċir, jgħidlek bis-sess. Probabbilment. Aħna li aħna mirbuħa bil-grazzja tal-Alla. X'se jkun l-ogħla pjaċir tagħna? Il-viżjoni beatifika meta naraw il-Alla. Mberkin il-puri f'qalbhom għax dawn għad jaraw l-Alla. Din kienet it-tama ta' nies fl-antik, anke David l-Alla jgħidlu quddiemek hemm pjaċiri għal dejjem. Aħna moħħna jwassal illi l-aqwa pjaċiri huma dawk sesswali. Qed tifhem, mur ikkonvinċi lit-tifel u għajdlu illi pjaċir ola mill-ġelat u għal-pjaċir mhux ħajfmek. Għaxu tifel. U allura Alla ta' bilħaq xi prepara għal dawk li jħobbuh lajn għada qatt marat il-widna qatt ma semet. Laqqas daħal f'qalb il-bniedem Alla xħejja għal dawk li jħobbuh. Alla diġà tagħna indikazzjonijiet tajbin ħafna. Sabiex il-tama tagħna nkun nafu lejn xiex għandna ndawruha. Li nerfgħu qlubna lejn il-ħwejjeġ ten fuq fejn Kristu qiegħed fuq l-eminja tagħna. Fi żmien li ġej, iva, se narfu lil xulxin għax l-individwalità u l-identità tagħna tibqa', tajjeb, però l-eżistenza se tkun wis aktar superjuri minn x'nistgħu noħolmu hawn isfel. Per eżempju, Ġesu meta tkellem dwar ir-reunjoni li għati kolna fl-aħħar jum meta il-kol flimkien il-familja tagħna tinġabar kollha kemm hi. Dak il-poplu innumerabbli, il-mifdija tagħna. X'jgħidilna Ġesu? Jgħidilna f'Mattew 8 vers 11 illi ngħidilkom illi għad jiġu ħafna mill-vant u mill-punent minn kull rokna tad-dinja ġifieri. U se jirreklinaw mal-mejda il-xirka imbirka tagħna malla tieħu il-forma jew tieħu l-istampa ta' ċena tajba. Jirreklinaw mal-mejda flimkien ma' Abraham u Isaac u Ġakob f'Saltnet Ismewiet. Kemm ilu mejjed Abraham? 4,000 sena. U meta iltaqgħu miegħu jintroduċi l-nfsu jiena Abram minn Ur tal-Kaldej, l-Alla sejjaħli biex immur nagħmar fil-Kanan. Affarijiet illi jew tarmihom bħala immaġinazzjoni ta' tfal, jew tajt dawn il-ħwejjeġ qegħdin fl-Iskrittura mqazza, l-Iskrittura hija l-verità u jien nilqaħħa b'qalbi kollha. Alla kapaċi, iva kapaċi skont is-seta' illimitabbli tiegħu illi jistabbilixxi relazzjonijiet ta' ħbiberija intima bejnietna wis ifnat, wis iktar sinifikanti mill qatt nistgħu nġarbu hawnhekk fuq l-art. Il-mifdija jitlu fi stat ola u allura Ġesu jgħid illi ma jiżżewġux għax huma bħall-anġli. F'liema sens? L-anġli m'għandhomx ġisem, Ġesu ċertament mhux qed jgħid illi mhux ħajkonna ġisem, il għaliex il-kwistjoni kollha hija dwar ir-resurrezzjoni. Dwar il-bniedem, aħna l-bnedmin fl-aħħar jum inqumux mill-mewt jew le. Dik hija kwistjoni kollha. Allora bħall-anġli fis-sens illi ma mutux. Ma mutux. L-anġli minn dwar li ħalaqhom huma immortali. Aħna minħabba dnub, tajjeb, int meħud mit-trab u le trab terġa' tmur. Aħna mortali, morte mewt. Suġġetti għal mewt minħabba id-dnub. Imma fir-resurrezzjoni se nkunu bħall-anġli. Allura, jekk aħna
jekk int ma temminx fir-reżurrezzjoni finali, fir-reżurrezzjoni fl-aħħar jum, il-partij huwa żarma. X'qed tagħmel hawnhekk? X'qed tagħmel hawnhekk? Il għaliex din il-dottrina, dil-verità sagrosanta, hija sinsla tad-dar ta' kull Kristjan. Ta' kull Kristjan. Jekk inti għadek it-tella u tniżżel, Alla u se irrebbaħna fuq il-mewt, tant li għat ngħidu jaqabar fejn hija r-rebħa tiegħek. Mela x'għandek xi tridu l-Kristjaneżmu. Però antik parir aħjar minn da. Il-parir tiegħu huwa ilqa' din il-verità bħala verità stabilita u inkonfutabbli. Illi qatt ma ħajnexxielek jekk inti tirrispetta l-Iskrittura mqaddsa qatt ma ħajnexxielek illi inti ġġibha fix-xejn. Il għaliex ix-xhieda favur tagħha hija xi ħaġa tremenda. Pereżempju Pawlu fil-Littra l-Korintin jgħid illi jekk aħna l-insara jekk qal di l-ħajja biss aħna ttamajna fi Kristu. Aħna l-iżjed ta' jitħassarna fost il-bnedmin kollha. Vera? Irax il-bnedmin l-oħra x'għadin jagħmlu? Qegħdin isibu l-pjaċiri tagħhom u l-gost tagħhom u l-fer tagħhom f'kull ma jiġi għal idejhom jagħmluh. Imma ninsabu mexxin f'dik it-triq id-dejqa. Imma nafu li twassal għal ħajja. U allura jekk m'hemmx reżurrezzjoni, allura vera ta' min jitħassarna, vera ta' min jitħaqbina. Imma difatti jkompli jgħid Pawlu, difatti Kristu kien irxoxtat mill-imwiet. U sar l-ewwel frott ta' dak li raqdu mhux biss qam Ġesu, imma l-qawmin tiegħu għall-garanzija u għaċ-ċertifikat bil-miktub illi aħna il-membri ħajjin tiegħu ukoll se nmut, ukoll se nmut. Sar l-ewwel frott ta' dawk li raqdu. Pawlu jkompli biex jgħid ara, se ngħidilkom misterju. Allura se jwasslilna verità mingħand Alla illi qabel kienet pjuttost moħbija. Maħniex se norqdu l-koll, jgħidilna. Ġifieri maħniex se nmutu kollha kemm aħna. Imma il-koll se nkunu mibdula f'mument wieħed, f'tebtiba ta' għajn mal-aħħar trumbetta. Meta il-ġrajja umana tkun se tiġi konkluża mal-miġġa ta' Ġesu, tajjeb, iddoq l-aħħar trumbetta u l-mejtin jitqajmu inkorruttibbli. Jiġifieri jitqajmu b'ġisem illi ma jitħassarx u ma jinġibx fix-xejn. U aħna nkunu mibdula għax dal-ġisem korruttibbli jeħtieġ jitlibbes l-inkorruttibilità. U dal-mortali jitlibbes bl-immortalità, kapaċi Alla jagħmilha di jew le. Il-ġisem mortali fejn huwa l-ġisem ta' Abraham bħalissa. 4000 sena ilu, jaf x'sar minnu. U Alla li ħalaq is-semawt u l-art, mix-xejn. Insibu bitqila li nemnu il dak il-ġisem ta' Abraham Alla jaf fejnu u se jqajmu. Dak li għalina jidher redikolu għal huwa possibbli. Ċertament il-glorji eterni li qed nistennew huma meraviljużi il għaliex Alla jaħdem favur tagħna. Ġesu meta prova jurihom lil-Sadduċej allura li jinsabu żbaljati. Tinnotaw li se takkwotalhom minn Isaija u partit tal-Iskrittura fejn il-Testament il-Qadim jgħid li għad inqumu. Però ma għamilx hekk. Għaliex? Għax huma kienu jemmnu fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. U allura Ġesu baqa' l-kbir ħajdu hekk jitbaxxa għal-livell tagħhom. U jargumenta illi meta Alla der lil Mosè fl-arbuxxell jaqbad fil-desert u ħatru biex jibatu l-Eġittu ħalli jeħles lil poplu Iżraelita minn taħt lid ta' Farun, x'qallu Alla lil Abraham? Jien u Alla ta' Abraham u Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Tgħidu li x'jiġifieri? Mhix nifhem. Alla ma qallux jien kont l-Alla ta' Abraham, Abraham kien ilu 400 sena.
meta Alla kellem il-Mosè. U Alla għallu jien u Alla ta' Abraham. Kont u għadni. Xi fisser dan? Abraham għadu ħaj. Il-ġisem tiegħu ovvjament ikkrolla u spiċċa u tmermer. Imma Abraham għadu ħaj. U kien qiegħed ovvjament fil-preżenza beatifika tal-Alla. Ġesu seta' ikkwotalhom minn Iżajija pereżempju, mis-Salmi. David qal għalek qalbi ħinja u l-glorja tiegħi tifraħ, laħmu wkoll se jgħammar fis-sigurezza għax mhux se titlaq lil ruħi lil Xeol fl-istat tal-mejtin ġifieri. Lanqas min se tħalli lil qaddis tiegħek jara t-taħsir. Psalm ieħor jgħidilna imma Alla se jifdi lil ruħi mill-qawwa ta' Xeol u se jirċevini. Se jifdina, se jeħlisna mill-qawwa tal-mewt u se jirċevina. Asaf jgħid bil-parir tiegħek se tiggwidani u wara teħodni fil-glorja. Daw ma nies li avolja kienu jgħixu qabel it-twelid ta' Ġesu, kienu jafu illi se jibqgħu jgħixu fil-preżenza tagħna. Isma' Eżajja 26 vers 19. Għami vers illi stupend, vers illi iredek. Il-mejtin tiegħek għad jgħixu. Flimkien ma' ġismi mejjed għad iqumu. Stempħu kantaw intom li tagħmru fit-trapp. Kemm hawn miljuni ta' nies jagħmru fit-trapp vera fiċ-ċimiterji. Stempħu u kantaw intom li tagħmlu fit-trapp għax in-nida tagħkom bħan-nida tal-ħxejjex u l-art għat-trott il-mejtin tagħha. Personalment din hija t-tama tiegħi. Din it-tama tiegħi u naħseb jiena aktar ma tikber. Din it-tama aktar tisbieħ u aktar tibbrilla quddiemek u tagħmlek ferħan. U nkun kapaċi ngħid, onestament bħal Apostlu Pawlu, għalija li ngħix huwa Kristu u li mmut waqlih, għaliex waqlih, għax ħankun fil-preżenza tiegħu. Se naraha l-ewwel darba wiċċ imwiċċ. L-art ta' trott il-mejtin tagħha. Ġob. Issa Ġob għadda minn esperjenza kattiva ħafna vera. Tilef kollox, tilef saħtu. U it-tama falla, pero kultant ukoll ir-rabja u d-dubita, pero f'wieħed mill-aħjar mumenti tiegħu jgħid jiena naf li l-feddej tiegħi jgħix. Naf li l-feddej tiegħi jgħix. U li fl-aħħar se jieqaf fuq l-art u wara li l-ġilda tiegħi tkun meqruda, frattant flaħmi għad nara lil Alla. Flaħmi. Flaħmi. Mhux sempliċement bħala spirti, flaħmi. Alla ħlaqna bnedmin u jridna nkunu bnedmin għall-eternità. Bnedmin glorifikati. Flaħmi għad nara lil Alla. Jiena nnifsi se narah bajnejja stess. Issa Ġob mela miet u ħallina wara di testimonjanza inkredibbli. Illi bajnejja stess jien għad narah. L-istess Ġob li ddiskuta mal-ħbib tiegħu u kellu dik l-esperjenza tremenda jgħid illi f'bajnejja stess għad narah jien u mhux wieħed ieħor. Bir-reżurrezzjoni nibqgħu jien l-identità tiegħi tibqa'. Il-personalità tiegħi tibqa', ovvjament imsoffija minn kull teba' jew makkja ta' dnub, imma nibqa' jien u int tibqa' int. Bajna stess naraw jien mhux wieħed ieħor. Kemm hija mxenqa qalbi ġewwa fija u vera. Għal min jemmel l-Evanġelju. Ix-xenqa biex inkunu Alla. Biex ingawduh hija xi ħaġa li timbuttana l qudiem. Ingawduh minn issa imma Alla qatt fadallu barkiet tremendi x'jatina. Ekku, ir-reżurrezzjoni fl-aħħar jum, din l-kwistjoni kollha. Is-Sadduċej
qalu din xi ħaġa tad-daħq. Għalik hija wishful thinking jew hija it-tama glorjuża tiegħek. Għamil meta Marta vistuża huwa kien għadu kif miet 4 tim qabel u Ġesu qalilha biex jikkonforta hu kat jerġa' jqum. U Marta qaltlu naf li għad jerġa' jqum fir-reżurrezzjoni fl-aħħar jum. Ġesu qabel magħha. Iva, hekk se jiġri. Se nerġgħu nqumu fl-aħħar jum. Aktar kmieni Ġesu jgħid li d-dinja rrieda ta' minn batni illi kull ma tani mela hemm nies illi Alla fil-grazzja tiegħu tom lil Ġesu biex ikunu salvati minnu. Kull ma tani mhux se nitlef xejn minnu. Anzi, se nqajmu fl-aħħar jum għax dinja rrieda ta' missieri. Li kull min jara li bennu jemmen fih ikollu l-ħajja eterna. U jien innifsi se nqajmu fl-aħħar jum. Ġesu f'dan id-diskors jirrepetija kemm il-darba din. Jien innifsi se nqajmu fl-aħħar jum. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missieri bagħatni ma jiġbdux u jiena tinqajmu fl-aħħar jum. Salvatur kompetenti, Salvatur omnipotenti li ta' bilħaq wettaq il-missjoni tiegħu b'suċċess. L-apostlu tiegħu Pawlu kull femmar ta' xhieda ta' din it-tama illi Alla ħawwel fil-qlub tagħna. Hija tama ħajja il għaliex hija bbażata hija msejsa fuq il-qawmien glorjuż ta' Kristu. Tiftakru intom in-nisa li marru jfittxu lil Ġesu wara li kien għadda s-sibt biex imorru junzjonawh sabu l-qabar vojt. L-qabar vojt huwa it-tama tagħna. Pawlu kull fejn kien imur kien jiddobba daqqiet u priġuneriji u swat u tajjir minn kollox. Però hawnhekk jgħid għat-26 jien għaddej proċess minħabba tama fil-weda magħmula minn Alla lil missirietna. L-12 tributana fil-waqt li b'fervur jaqdu l-Alla lejl u nar jittamaw li jaslu għalija. Dwar din it-tama jien qed inkun mixli mill-lut, ja Sultan. Għaliex hu konsidrat minnkom bħala inkredibbli illi Alla jqajjem il-mejtin? Xi ħaġa nistgħu ngħiduha lin-nies li nidħlu f'kuntatt magħhom u ngħaddulhom l-Evanġelju u jgħidulhom mhix interessat. U ngħidulhom għaliex qed toda bħala xi ħaġa li ma titwemminx li Alla jqajjem il-mejtin. Alla li ħalaq is-smew u l-art mhux kapaċi jqajjem il-mejtin, vera? Ta' bilħaq il-Knisja matul iż-żminijiet dejjem emnet u xandret il-qawmien mill-mewt. Fil-kredu Atanassjan, kredu antik tas-seklu 5. Part minnu jgħid hekk ara. Illi Ġesu bagħata s-salvazzjoni tagħna. It-tielet jum qam minn bell-imwiet, tela fis-smewiet, qiegħed fuq l-eminija tal-Alla l-missier omnipotenti minn fejn għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Ma miġġietu il-bnedmin kollha għafakkarkom kif il-Knisja mill-antik, mill-bidunet, emnet illi hemm reżurrezzjoni waħda tal-umanità kollha. Meta? Meta jirritorna Ġesu. Okay? Ma miġġietu l-bnedmin kollha jqumu b'ġisimhom u jagħtu kont tal-għamejjel tagħhom. U dawk li jkunu għamlu tajjeb imorru fil-ħajja eterna, dawk li jkunu għamlu l-ħażen fin-nar etern. Kif għattilkom fil-bidu, bnedmin kollha jibqgħu jeżistu ma skont kif. Skont kif. Hemm id-dannazzjoni u t-telfien għal dawk li jkunu taw darhom mill-Alla. Imma hemm ukoll l-immortalità u l-barka inesprimibbli għal dawk li jkunu ħadnu l-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu wieħed mill-diskorsi tiegħu jgħid jew jirreferi għal dawk in-nies illi huma magħduda denji li jottienu jew li jiksbu dak iż-żmien u r-reżurrezzjoni mill-imwiet. Ġesu f'moħħu kien hemm għandu nies illi huma denji li jipparteċipaw fir-reżurrezzjoni glorjuża ta' Wlied Alla. Tgħidli min huma dan nies? Min huma dan nies? Kif nista' nkun ikkonsidrat denju? Ħanagħmluha personali. Kif nista' jiena midneb vili li ma għandi xejn nofri l-Alla ħlief il-ħmieġ tiegħi, kif nista' inkun magħdud
denju biex ikolli sem ir-resurrezzjoni fl-aħħar jum. Tweġiba qed jiena Pawlu fil-Kolossin kapitlu 1. Fejn jgħidilna jinkoraġġina biex bil-ferħ nirringrazzjaw il-Missier li ikkwalifikakom hawnni, ikkwalifikakom. Alla kwalifikana biex nissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fid-dawl. Jiena m'għandix kwalifiki. Niġi fit-trabil serju jekk nidħol f'lukanda fil-ċina ta' lukanda, nilbes il-berretta tax-xef u nibda nsajjar. M'għandix kwalifika, m'għandix kwalifika. U laqqas nippretendi li mur l-qorti impoġġi fuq il-tribuna tal-imħallef u naqta sentenza mill-akkużat qudiemi. Għaliex? Għax minix kompetenti, minix kwalifikat, il-kodiċi kriminali ta' Malta ma nafux. Imma il-kwistjoni għadin. Moralment maħniex kompetenti qudiem Alla, imma Alla jagħmilna kompetenti. Alla jikkwalifikana. Għaliex għax ħelisna mid-dominju ta' dlami kompletina Pawlu u trasferina għassaltna tal-iben ta' mħabtu. Qabel konna fit-dlam, fl-errur, fit-tnub, avversivi għal Alla, issa it-trasferina għassaltna tiegħu. Li fih għandna l-fidwa il-maħfra ta' dnubiet. Hemm l-kwalifika. Għandi l-maħfra. U jalla l-kol kemm aħna hawnhekk, nkun kapaċi iva, naf li jien maħfur bil-mertu tas-sakrifiċċju wieħed u effettiv ta' Ġesu Kristu. Illi wettaq darba għal dejjem fuq is-salib jien maħfur. U hekk tkun kwalifikat. Hekk tkun kwalifikat għax Ġesu joħodlok il-ħmieġ ta' dnubietek u minflok ilibsek bil-libsa tal-perfezzjoni tiegħu. Għax torbot mal-parabola li qal ta' dak tas-sultan li għamil tieġ vera, kien wieħed ma kellux il-libsa tat-tieġ tkeċċa l-barra. Ġesu jlibbisna bil-libsa tiegħu. Jekk inti diġà Kristjan u taf li inti Kristjan, qiegħed tantiċipa bil-ħerqa l-qawmien. Min ġurnata għall-oħra, din it-tama, kemm qiegħda ddawwallek il-modija tiegħek? Jew hija minsija, jew hija xi ħaġa irrelevanti għax bħalissa bieżel u għandi żewġ ġobbijiet u rid illaħħaq ma kollox vera? Kemm verament din it-tama tkebbiżna, timmotivana biex il-Alla nservuh b'fervur u b'impenn. Kemm ninsabu fuq ponot subajna għalija illi minn ġurnata għall-oħra, kull ġurnata li tgħaddi ngħid uff xi dwejjaq Ġesu għadu ma ġiex. Ħajkun nistennew ġurnata oħra. Però taf x'inhi sabiħa illi Pawlu darba qal illi is-salvazzjoni tagħkom hija eqreb minn hemm intu l-ewwel darba. Fil-każ tiegħi hija eqreb bi-43 sena, ġurnata. Eqreb kull darba nistgħu nollu ħarsitna l-fuq u ngħidu ejja murej Ġesu. Għax mija kemm il-ħajja, int se terġa' tqajjimna mill-mewt illi rebħitna. Ġesu rebaħ fuq il-mewt, ir-rebħa tiegħu hija r-rebħa tagħna. Ħalli nikkonkludi bi kwotazzjoni minn Giovanni Calvino, dan il-reformista tas-seklu 16. U forsi se tisimgħuha id-darras, jew forsi daqsxejn stramba, jew forsi wkoll daqsxejn makabra. Però jien naqbel magħha perfettament. U nitenna fija u naf x'irid jgħid. Isimgħuha. Ħa nikkonsidrawha bħala ħaġa ċerta din. Illi ħadd ma għamel progress fl-iskola ta' Kristu jekk mhux kapaċi jistenna bil-ferħ il-jum ta' mewtu u tar-reżurrezzjoni finali. Jekk ma nix kapaċi nistennew bil-ferħ anke l-jum ta' mewtna illi ħajkun profitt gwadan kbir għalina. Aħseb wara imbagħad meta Ġesu jirritorna u jagħmilna bnedmin sħaħ mhux biss ir-ruħ tagħna miftija imma l-ġisem tagħna jintraddilna lura glorjuż sabiħ li bih se nservu u nħobbu u ngawdu l-Alla għaż żminijiet ta' żminijiet. Amen.